13 sena markat minn nuqqas ta' investiment u wedi mhux imwettqa, mediċini out of stock, problemi seri fil-kuraturi ta' Mater Dei, ebda investiment fi sptar ġdid tas-saħħa mentali, ebda investiment fl-isptar ta' Għawdex. Kollox is-serqa ta' miljuni kbar mid-dil ta' Vitals Stewart. Iżda qudiem dan kollu l-Ministru tas-Saħħa Ġotjen Nabela għażel li jipprova jiżduffjatta bl-slogan tal-Partit Nazzjonalista għal din il-kampanja elettorali u qal li nifs ġdid skontu huwa n-nifs li l-Partit Laburista nefaħ fis-saħħa. Bdejt billi semmejt is-slogan tagħhom nifs ġdid. Nifs ġdid u dak in-nifs li gvern Laburista nefaħ fis-saħħa ġewwa Malta u Għawdex. Dan meta ma investa fl-ebda sptar ġdid f'Għawdex, ebda sptar ġdid tas-saħħa mentali, ibda rinnovar f'St. Luke's u Keringrek, kollha wedit tal-Labor li sfumaw fix-xejn. Wara Bela tkellem il-mexxej Laburista li min-naħa tiegħu baqgħaddej bil-kampanja negattiva tiegħu. Bajjatu diskors ta' biża' kontra dawk li sejjaħ il-forzi kollha. Intant fl-attività tal-Labor fis-Siġġiewi il-backbencher Laburista Alex Muscat kompla għaddej bir-retorika ta' negattività u biża' fil-konfront ta' Alex Borg u l-Partit Nazzjonalista. Ma tistawx tafdawhom ħbieb. Tafdawhomx, ejja ma ntuhomx l-opportunità. Tafdawhomx. Alex Muscat jispiċċa jxerret fake news dwar il-proposti importanti li ressa il-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja pożittiva li issa daħlet fit-tieni ġimgħa tagħha.